Miet fl-età ta' 70 sena l-eks-Ministru Nazzjonalista u eks-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamid-Dimek. Francis Zamid-Dimek, li għal din l-aħħar sena serva bħala ġent President, twilet fit-23 ta' Ottubru tal-1954 f'San Ġiljan u gradwa bħala avukat mill-Università ta' Malta fl-1979 fejn speċjalizza fil-qasam finanzjarju u anke għamel xi żmien jistudja fl-Ingilterra. Aktar tard huwa speċjalizza wkoll fil-liġi tax-xandir. Zamid-Dimek serva bħala ġurnalist u editur ta' numru ta' gazzetti lokali fil-waqt li kien involut fil-politika sa minn meta kien żagħżugħ, anke fuq livell Ewropew. Ix-xogħol tiegħu kien wieħed li ma waqafx kif għażel li jkontesta l-elezzjoni tal-1987 fl-eqqel ta' kriżi politika fejn ġie elett u baqa' jiġi elett sal-2017. Tul dan il-perjodu Zamid-Dimek serva bħala Ministru ta' Trasport u l-Komunikazzjoni, għall-ambjent, għar-riżorsi u l-infrastruttura, għat-turiżmu u l-kultura u anke għall-affarijiet barranin. U kien ukoll elett bħala membru parlamentari Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista mill-2017 sal-2019. Francis Zamid-Dimek serva bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista mill-2020 sal-2021. U kien ukoll chairperson tal-kumpanija Media Link Communications. Fl-aħħar sena Francis Zamid-Dimek kien maħtur aġent President tar-Repubblika ta' Malta. Għal dawn l-aħħar xhur, Francis Zamid-Dimek kienet jaffronta marda illi ħabbat wiċċu magħha b'kuraġġ u determinazzjoni kbira, fejn baqa' pożittiv sal-aħħar u jikkumbatti bid-bissima. Huwa 202 wara nofsinhar fl-Isptar Mater Dei. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iddeskriva l-mewt tal-eks-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bħala telfa ta' ġentlum illi serva lil pajjiż u lil partit b'lealtà kbira, illi kien ixejjen kull disgwid bid-bissima quddiem kwalunkwe sara. F'intervent waqt xandira speċjali tal-programm Net Live kif jinsab fuq żjara fiċ-Ċina, Bernard Grech spjega li l-ebda kelma ma tista' tiddeskrivi d-dieqa li ħalliet din it-telfa. Iżda ċertament il-Partit Nazzjonalista se jibqa' dejjem kburi bi Francis Zamid-Dimek. Hija telfa kbira għaliex kien bniedem tajjeb, kien bniedem ġentili, kien bniedem illi jagħtik il-parir, però meta titolbu, ma kienx bniedem li jindaħal, kien bniedem illi ħabb ħafna lill-kostitwenza tiegħu, ħabb ħafna lill-kollegi tiegħu, irnexxielu jibni pontijiet ma' kulħadd. Il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, minnaħa tagħha insistiet li Francis Zamid-Dimek kiseb ir-rispett ta' dawk kollha li ħadmu miegħu, irrispettivament mill-fehmiet politiċi, fil-waqt li rremarkat kif minkejja li kien għaddej minn perjodu diffiċli ta' saħħa baqa' jservi lil pajjiż fil-kariga ta' aġent President. Intant, il-Prim Ministru Roberta Bela sellem lil Zamid-Dimek billi qal li Malta tibqa' grata s-servizz tiegħu u ddeskrivih bħala bniedem sod fl-argumenti iżda politiku ġentili. Finalment, il-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola, insistiet illi fl-ewwel passi politiċi tagħha kien hu illi xpruna. Hija spjegat illi Francis Zamid-Dimek kien il-personifikazzjoni illi dedika ħajtu kollha għal poplu Malti wawċi fejn ċertament kulħadd se jibqa' jgħoż l-onestà, is-serjetà u kemm in-nies ħabbew il-ġenwinità tiegħu.